sottoposta għal dawn l-aħħar 18-il sena, fi għamilt 11-il sena bħala postier u issa dawn l-aħħar 7 snin kważi mal-Courier Section. Jekk tkun ħaddim tajjeb, hemm iċ-ċans jgħiduk l-opportunitajiet tajba biex timxi għal section soħra u timprovja f'xogħolok dejjem. Experiences sbieħ li nħoss li meta l-pubbliku japprezza xogħolna. Speċjalment meta darba niftakar waħda minnhom kelli dokument x'inqassam ma kien imħadd fil-post, ħallejt l-avviż. Kif wasal il-persuna fuq il-post u sab l-avviż, da kellu bżonnu urġenti ħafna da dokument fejn ċempel il-posta. Mill-posta stess ċempluli mill customer care għaluli bil-każ għattilhom mela ħanerġa' lura bih, ħalla volja kont les minn xogħol li kont dieħel lura. Tlajt lura bih fejn il-persuna tant apprezzat li saħansitra saqsit xi simni u wara ftit żmien kitbet ittra u bagħtitha fuq gazzetta lokali fejn faħret ħafna l-posta u s-servizz tagħna. Meta kont inqassam il-hampers fil-miliet kien hemm mara anzjana u ma filħex tinżel u tlajt żewġ solari jiena bil-parcel u ringrazzjatni ħafna fis-sodisfazzjon tagħna dak.